Fi-xhur li ġejjin il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ se jniedi sit elettroniku ġdid għal dawk li jivvjaġġaw. Din il-website se tkun qed tintuża mill-Maltin kif ukoll minn dawk kollha li għandhom bażi fil-lingwa Ingliża. Is-sit li se jkun jismu Consular Plus se jkun faċli biex wieħed jużah u se jkun fih informazzjoni utli għal qabel, waqt u wara s-safar. Huwa maħsub li jservi bħala għodda li tkompli tibni fuq is-servizzi li kienu diġà jiġu offruti permezz tal-applikazzjoni eżistenti bl-isem ta' Malta Travel Point li issa se ċċiedi posta għal dan is-sit elettroniku ġdid. Minn mindu ġiet introdotta f'Awwissu tal-2019, l-app Malta Travel Point tniżlet minn kważi 7,700 persuna. Il-manager tas Situation Center fid-Direttorat tal-Affarijiet Konsulari tal-Ministeru, Gordon Formosa, għalli fis-sit elettroniku Consular Plus se jkun hemm diversi pariri dwar l-ivvjaġġar li jinkludu restrizzjonijiet li għandu kull pajjiż. Fl-ewwel section ta' kull pajjiż, parentesi għandna fuq 220 pajjiż ġifieri l-listati fuq dis-sezzjoni. Dak li jkun jista' xin jagħmel account, jista' jagħmel nota biex jiġi notifikat u kull meta nagħmlu update fuq dak il-pajjiż partikolari jirċievi notifika. Il-website se jkollha 6 kategoriji, dawn se jinkludu avviżi fuq l-ivvjaġġar bħal informazzjoni dwar il-viża, restrizzjonijiet u n-numru tal-emerġenzi fejn wieħed jista' jċempel jekk ikollu bżonn ambulanza jew servizzi tal-pulizija. Se jkun hemm lista ta' bosta pajjiżi fl-Ewropa li fiha wieħed jista' jara restrizzjonijiet tal-pajjiż partikolari u anke x'tip ta' vaċċini tal-COVID-19 jaċċettaw. Apart il-Maltin, il-website Consular Plus se tkun tista' tintuża minn barranin li jixtiequ jiġu f'Malta kemm għall-vakanza kif ukoll biex jibqgħu jgħixu hawnhekk. Formosa għalli minn din il-website wieħed se jkun jista' jinforma ruħu iktar billi jirreġistra u jiġi informat bit-tibdiliet li jkunu qed iseħħu f'kull pajjiż. Ġifieri għall-argument dak li jkun sejjer il-Filippini iniżżel id-dettalji tiegħu id-dati ta' meta jitlaq minn Malta, minn fejn se jgħaddi u meta jkun qiegħed fil-pajjiż partikolari. U jekk għal ħares qatt jaqala xi ħaġa, aħna minn naħa tagħna mis-sezzjoni konsolari mis-Situation Center ikun nistgħu niffollowjaw x'qed jiġi dak il-persuni li huma f'dak il-pajjiż f'dak il-mument. Id-dejta li tinħażen f'din il-website titneħħa ġala darba tkun skadiet.